Ruma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi 3 snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar irtokki. Matul dawk il-jiem mal-2500 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja lil għall-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħ dakinhar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru għad għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikani II seħħ u għad irid iseħħ. Mad-dikjarazzjoni tal-mewt tal-Papa Piju XII, il-Knisja Kattolika daħlet b'mod awtomatiku fil-fażi ta' interregnum, kelma Latina li tirreferi għal żmien bejn il-mewt jew ir-riżenja ta' Papa u l-elezzjoni ta' ieħor. Il-kelma nfisha interregnum turi il-mentalità prevalenti jiġifieri li l-Isqof ta' Ruma kien mexxej sovran li jirrenja fuq il-Knisja. Matul iż-żmien ta' sede vagante, meta ma jkun hemm ħadd fuq it-tron ta' Pietru, l-amministrazzjoni tal-Knisja tgħaddi immedjatament fidej il-Camerlengo, dak li jissiġilla l-appartament tal-Papa l-mejjed sal-ħatra ta' wieħed ġdid. Imbagħad ikun hemm 9 ijiem ta' luttu li fihom isir il-funeral u mal-Knisja kollha isir talb u qudies għal ruħu. Fil-25 ta' Ottubru tal-1958 madwar 50 kardinal iltaqgħu fil-konklavi biex jaħtru suċċessur ġdid tal-Apostlu Pietru. 2 kardinali oħra, wieħed mill-Ungerija u ieħor mill-Jugoslavja, kienu miżmuma mill-gvernijiet komunisti rispettivi tagħhom milli iħallu pajjiżhom. Extra omnes! Malajta ta' extra omnes biex daw kollha li ma jkunux kardinali eletturi joħorġu l-barra il-bibien tal-Kappella Sistina fejn isiru il-konklavi jingħalqu u dak li jsir il-ġewwa minnhom ikun sigriet. Madankollu ma' żmien kważi dejjem ikunu żvelati xi dettalji. Jingħad li fl-1958 il-kardinali kienu qegħdin jistennew konklavi li jdumu diversi jiem għax fosthom ma kien hemm ebda favorit aktar mill-oħrajn. Uħud ħasbu fil-Kardinal Siri ta' Ġenova, imma dan kien għad kellu biss 52 sena u l-eletturi ma tantx tawqu pontifikat twil ieħor bħal dak li kien għadu kif intemm. Jgħidu li xi ħadd fosthom b'ton sarkastiku kien qal jekk naħtru lil Siri mhux Santo Padre ikollna imma Padre Eterno. Kien hemm intefa' għajnejh fuq il-Kardinal Giacomo Lercaro ta' Bologna, imma bosta kienu jisuh liberali wisq. Il-Patriarka Armen Agaġanjan kien ilu bosta snin f'Ruma u kien qrib ħafna tal-Kurja Rumana. Madankollu aktarx li sħabu il-kardinali l-oħra kienu għadhom mhux lesti li jaħtru wieħed li ma kienx Taljan biex ikun isqof ta' Ruma. Issemma wkoll l-isqof Giovanni Battista Montini li kellu esperjenza ta' bosta snin fis-servizz diplomatiku kif ukoll fil-Kurja Rumana, imma lil dan Piju XII kien ħatru arċisqof ta' Milan bla ma għamlu kardinal. Kanonikament, il-fatt li dan ma kienx kardinal ma kienx jimpedih bl-ebda mod milli ikun magħżul papa. Imma l-istorja tal-aħħar 6 sekli kienet turi mod ieħor.
fl-ewwel 10 votazzjonijiet ir-riżultat kien dejjem inkonklusiv. Ħadd ma kien kiseb il-maġġoranza meħtieġa biex ikun elett. Id-daħna miċ-ċumnija fuq il-Kappella Sistina kienet dejjem sewda, għalkemm fil-bidu ġieli deret li kienet bajda. Fir-raba' jum, mal-11 il-votazzjoni, kien elett il-Patriarka ta' Venezja Angelo Giuseppe Roncalli, li fl-età tiegħu ta' 77 sena fehem mill-ewwel li sħabu il-kardinali għażluh biex ikun Papa ta' tranzizzjoni, imma aċċetta u għażel l-isem ta' Giovanni 23. Aħna nemnu li minn dakinhar tal-ewwel għid il-50 fiċ-ċenaklu ta' Ġerusalemm l-Ispirtu Santu qatt ma ħalla l-Knisja ta' Kristu waħedha. Dan jgħod ukoll u forsi b'mod speċjali fl-għażla tal-mexxejja tagħha. U kull min jara dak li seħħ fil-Knisja fil-ftit snin ta' dan il-pontifikat ma jibqalu ebda dubju dwar din il-verità. Wara biss 3 xhur fit-tmexxija tal-Knisja, il-Papa Giovanni ħabbar lill-kardinali l-intenzjoni tiegħu li jibda proċess ta' riforma fil-liġi kanonika, jagħmel sinodu għad-Djoċesi ta' Ruma kif ukoll isejjaħ konċilju ekumeniku għall-Knisja kollha. Il-kardinali preżenti baqgħu bla kliem u bilkemm ridu jemnu dak li kienu qegħdin jisimgħu. Fil-Bażilika ta' San Paolo fuori l-Emura fejn kienu qegħdin miġbura waqgħet ħemda kbira. Xi ħtieġa kien hemm li l-Knisja tkompli kollha l-konċilji meta ftit inqas minn 100 sena qabel Vatikan l-ewwel kien iddikjara d-domma tal-infallibilità tal-Papa. Meta żmien wara Monsinjur Loris Capovilla li kien segretarju personali ta' Giovanni 23 ikkummenta dwar dik il-ġurnata u dwar il-laqa mal-Kurja Rumana qal li dakinhar x'kien il-Papa indirizza lill-kardinali u tarfilhom dwar il-pjanijiet tiegħu der imrijat u eċitat fl-istess ħin. Fil-ħarġa tal-għada tal-Osservatore Romano, il-ġurnal uffiċjali tas-Santa Sede, der rapport qasir dwar il-laqa tal-Papa u referenza xotta ħafna għal dak li qal dwar il-Konċilju. Imma dakinhar saħansitra il-ġurnal tal-Partit Komunista Taljan, l-Unità, kellu rapport dwar id-diskors tal-Papa u dwar il-ħsieb tiegħu li jsejjaħ konċilju ekumeniku li fih jieħdu sem l-isqfijiet kollha tad-dinja. Giovanni 23 innifsu rrifera diversi drabi għal reazzjoni li kellu mill-kardinali. Meta xi żmien wara tkellem ma' numru ta' pellegrini li ġew iżuruh minn Venezja, id-djoċesi fejn huwa kien patriarka qabel sal-Papa, għallilhom kif kien ħaseb li l-kardinali kienu se jippressaw fuqu biex jesprimu l-approvazzjoni u x-xewqat tajba tagħhom. Minflok kien hemm skiet impressjonanti u rispettuż. Minkejja kull reżistenza, il-Papa Giovanni kien determinat. Forsi lanqas huwa stess kien għadu ma fehem sewwa l-immensità ta' dak li kien daħal għalih, jew kif stqarr huwa stess dak li l-Ispirtu Santu kien weblu biex jagħmel. Mill-ewwel ta' istruzzjonijiet biex jibdew tħejjijiet meħtieġa tant li fi 17 ta' Mejju tal-1959, solennità ta' Għid il-50, ħatar kummissjoni preparatorja biex tieħu ħsieb tagħmel konsultazzjoni mal-Knisja kollha ħalli wara ikunu determinati l-oqsma ta' studju u ta' diskussjoni l-aktar importanti. Tħejjijiet kbar oħra kienu meħtieġa mhux biss biex il-Bażilika ta' San Pietru nfisha tinbidel f'awla konċiljari fejn kellhom jiġu jiltaqgħu l-isqfijiet, imma wkoll dwar kmamar, appartamenti u lukandi fejn dawn setgħu jkunu alloġġjati matul iż-żmien kollu tal-qagħda tagħhom f'Ruma. Żmien li sa dakinhar ħadd kien għadu ma jaf kemm kellu jkun twil jekk hux ġimgħat, xhur jew snin. It-tħejjijiet ħadu aktar minn sentej.
twaqfu 10 kummissjonijiet speċjalizzati, kollha responsabbli minn oqsma differenti. Fuqhom u biex jikkoordina l-ħidma tagħhom kien hemm kunsill ċentrali magħmul minn 120 persuna, il-biċċa l-kbira tagħhom mill-Kurja Rumana. Kienu mogħtija 3 direttivi ċari. Il-Konċilju kellu qabel xejn jippromuovi tiġdid intern fost il-Kattoliċi. Kellu jqajjem kuxjenza fost l-insara kollha dwar ir-realtà tal-Knisja u tar-responsabilitajiet tagħhom. U kellu wkoll jagħmel sejħa lill-isqfijiet ħalli mas-saċerdoti u l-lajċi jerfaw ir-responsabilità tagħhom għas-salvazzjoni tal-umanità kollha. Fl-ewwel konċilju li kien sar fil-Vatikan dak ta' bejn l-1869 u l-1870 kienu ħadu sem ftit aktar minn 700 tisqof, kważi kollha mill-Ewropa. Imma f'dan it-tieni konċilju li kien ser isir fil-Vatikan kienu mistennija jieħdu sem madwar 2500 mexxej tal-Knisja minn madwar id-dinja kollha. Minn barra l-isqfijiet kellu jkun hemm il-periti u diversi teologi esperti foqsma differenti li ġew mitluba jkunu preżenti biex il-padri konċiljari ikollhom ma' min jikkonsultaw. Fost dawn kien hemm is-saċerdot teologu żagħżugħ Joseph Ratzinger li 40 sena wara l-konċilju inħatar Papa Benedittu 16. Kien meħtieġ ukoll isiru t-tħejjijiet kemm għall-midja internazzjonali kif ukoll għall-osservaturi minn knejjes ortodossi, protestanti u komunitajiet insara oħra. Id-diffikultajiet ma kinux ftit, imma bil-mod beda jinħass fil-Knisja entużjażmu ġdid. Dan kien kif 51 sena wara il-Papa Benedittu 16 iddeskriva il-Knisja fi żmien ta' qabel il-Konċilju meta huwa bħala saċerdot u teologu żagħżugħ kien qiegħed preżenti mal-Arċisqof ta' Cologne il-Kardinal Joseph Frings. Morna l-Konċilju mhux biss bil-ferħ, iżda b'ħafna entużjażmu. Kien hemm aspettattiva inkredibbli. Kien hemm tama ta' tiġdid, Pentekoste ġdid, era ġdida fil-Knisja. Konna mimlijin tama, entużjażmu u anke rieda li l-koll namlu il-parti tagħna. Imma qabel ma bdew il-laqat bejn l-isqfijiet fil-Vatikan, il-barra mill-awla konċiljari kien hemm bosta teologi magħrufa u mhux biss Kattoliċi li fl-universitajiet, fil-pubblikazzjonijiet tagħhom u f'diversi oqsma u bgħat ta' mezzi kienu bdew irresqu b'libertà impressjonanti il-veduti tagħhom dwar bosta temi, mhux biss lill-mexxejja tal-Knisja imma wkoll b'mod ġenerali lill-poplu ta' Alla kollu. Minkejja dan kollu kienu bosta li baqgħu indifferenti. Forsi mhux għaliex ma kienx impurtom il-fidi tagħhom, imma minħabba li ċirkostanzi personali u soċjali ftit li xejn kienu jħallulhom ħin jaħsbu dwar dak li kien qed isir f'Ruma jew dak li kien qed jiġi diskuss bejn id-diversi studjużi tat-teoloġija. F'pajjiżna stess, il-kwistjoni politika reliġjuża kienet fl-eqel tagħha u f'dawk iċ-ċirkostanzi kien diffiċli li xi ħadd tinissel fil-poplu interess veru fil-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-tieni. Madankollu kien hemm uħud għalkemm mhux bosta li bdew jistaqsu imma x'inhu dan il-Konċilju li qegħdin jitkellmu dwaru? Din xi ġrajja ġdida fil-Knisja? Dan l-ewwel konċilju li ser isir? U dan il-Papa twajjeb u xwejjaħ li għandna x'fett illu? Għalfejn irid jagħmlu?